Fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar kif minkejja t-tisħiħ qawwi li sar fil-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' ħafna persuni fosthom dawk fiċ-ċivil dawn xorta waħda jesprimu sens ta' inkwiet. Dan kif l-Oppożizzjoni u l-alleati tagħha li jippreżentaw irwieħhom taħt il-kappa tas-soċjetà ċivili nidew kampanja strateġika biex anke tefgħu ħaddiema taċ-ċivil f'inkjesti, attakk li kull ma jmur qed jikber. Dr. Abela qal dan fl-isfond ta' abbozz li tressaq fil-Parlament biex jiġu protetti l-ħaddiema taċ-ċivil la darba dawn ma jkunux aġixxew b'negliġenza kbira u jkunu aġixxew bi skopijiet tajba. Il-Prim Ministru qal li jekk kif dawn jistgħu ifittxuk personalment permezz tal-liġi ġdida l-istat ikun hemm wara l-ħaddiema taċ-ċivil, hekk kif din se tkun bħal polza ta' assigurazzjoni għal kull min ikun aġixxa b'mod ġenwin. B'hekk dawn ma jiġux infittxija b'mod malizzjuż minn min ikollu intenzjoni li jfixkel il-ħidma tal-Gvern u biex l-istess ħaddiema jkomplu jagħmlu dmirjithom mingħajr biża' għal ġid tal-poplu. Żied jispjega kif b'dan l-abbozz ma jfissirx li ħadd m'għandu jkun kontabbli għal emilu. Anzi l-abbozz għandu lan li jelimina l-pressjoni u r-rikatti fit-twettiq ta' dmirijiet tal-uffiċjali pubbliċi biex dawn ikollhom serħan il-moħħ biex jaħdmu taħt il-ken tal-liġi. Hawn il-Prim Ministru Robert Abela semma wkoll kif fejn jidħol il-pagament tad-danni la darba dawn ma jkollhomx intenzjoni doluża se tott il-kopertura tal-Istat li se jagħmel tajjeb filwaqt li l-uffiċjal pubbliku ma jħallas xejn lanqas l-ispejjeż legali. Il-Prim Ministru temm jelenka l-impenn tal-Gvern biex jipproteġi lil ħaddiema fosthom bi 11 il-ftehim kollettiv li nagħlqu fl-aħħar xhur. U llum b'dak li qegħdin nilleġislaw dwaru se nkunu qegħdin nagħtu forsi wieħed mill-aqwa drittijiet tal-kundizzjonijiet tax-xogħol li qatt jista' jkollu ħaddiem. Isserħan il-moħħ li tista' twettaq dmirek mingħajr biża' b'lejaltà sħiħa lejn l-Istat, b'lejaltà sħiħa lejn il-poplu u naturalment b'imħabba lejn dan il-pajjiż. Grazzi, Sur President.